Il-Kamra tal-Kummerċ laqgħet b'mod tajjeb ħafna l-investiment ta' Al Faisal f'Malta għaliex qalet li ż-żewġ pajjiżi għandhom l-istess ambizzjonijiet. Tonio Casapinta, chairman tal-Kumitat tal-Lvant Nofsani tal-istess organizzazzjoni, qal li dan huwa investiment b'sinifikant kbir. Għandu sinifikat kbir għal Malta. Dal-Sheikh Al Faisal Investment Group huma organizzazzjoni enormi li waħedhom il-preżenza tagħhom Malta u li tiġà qed jinvestu f'Malta se jkun ċertifikat għalina li daw jattiraw iktar investiment il-qudiem. Casapinta wera s-sodisfazzjon tiegħu li delegazzjonijiet fil-Qatar organizzati mill-Malta Enterprise ħallew il-frott tagħhom. Ukoll f'Mejju ta' 2015 ġie ukoll il-Prim Ministru Muscat. Ġie indirizza konferenza ġo Doha u jiena bħala chairman tal-Middle East Business Council laqajtu ma' Al Faisal Group. Kellu meeting privat ma' Sheikh u ovvjament hemmhekk one had sealed not the deal, but il-fatt li daw qed iħarsu lejn Malta b'ħafna iktar serjetà. U fil-fatt wara ftit xhur bad delegazzjoni u bdew in-negozjati. F'Novembru li ġej delegazzjoni ta' 50 ruħ il-maġġoranza tagħhom mis-settur finanzjarju se jmorru Dubai u Abu Dhabi biex ikomplu jissaħħu relazzjonijiet ma' dawn il-pajjiżi. Tonio Casapinta qal li huwa ottimist li f'pajjiżna ikompli jiġi attirat iktar investiment minn dan ir-reġjun. Reġjun li huwa kompetittiv dan hemm kulħadd fil-Galf, li kulħadd jikkompeti biex jieħu biċċa. Aħna nippruvaw biċ-ċokon tagħna qed jirnexxielna. Tittaħdem ħafna, tirsisti, imma qiegħed jirnexxielna. Meta tara li daw qed jiġu huwa importanti li bil-preżenza tagħhom daw issa kif għadlek jattiraw iktar investiment.